Natukom il-lejla tajba. F'xandira diretta mill-Knisja tar-Raj it-Tajjeb fil-Belt Victoria Għawdex nilqgħukom għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Lezzjo Divina għat-tielet ħadd fi żmien qaddis tar-Randan. Lezzjo li kif għamilna fil-ġimgħat li għaddew sejrin nisimgħu l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma li jaqsam magħna riflessjonijiet dwar il-kelma talla għal dan il-ħadd, kelma talla illi llum tkellimna fuq l-indiema. Propju f'din il-mixja tagħna f'dan iż-żmien qaddis tar-Randan illi wassalna għal-lejt tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet. L-animazzjoni tal-kant bħal kull nhar ta' Sibt fil-għaxija sejra ssir mill-Kor Djoċesan taż-Żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli. Santu, amen. Nitolbu. U Alla, kull ħnina u tieba ġejja minnek. Inti urejtna l-lissan u t-talb u loti ta' karità l-foqra jatuna l-qawwa kontra dnub. Ħares fit-tieba tiegħek lejn din l-istqarrija umli taħtijitna. Biex aħna li l-kuxjenza tagħna ittaqalna ikollna dejjem l-għajnuna tal-ħnina tiegħek.
bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Stgħu nibqgħu bil-wieqfa għal-kant tal-Glorja u tifħiri li Kristu u l-qari tal-Vanġel. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien ġew xi wħud għand Ġesu u qalulu b'dawk il-Galilej li Pilatu kien ħalla demmhom mad-demm tal-vittmi tas-sagrifiċċju tagħhom. U Ġesu qabad u qalilhom: taħsbu intom li dawn il-Galilejn kienu iżjed midinbin mill-Galilejn l-oħra biex soffrew dan kollu? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux il-kol tintilfu bħalhom. Jew dawk it-18 ruħ li fuqhom waqgħet torri ta' Silwam waqgħetilhom taħsbu intom li kienu iżjed ħatja min-nies l-oħra ta' Ġerusalemm? Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux il-kol tintilfu xorta waħda. U qalilhom din il-parabola: wieħed kellu siġra tat-tin imħawla fl-għalqa, mar ifittex il-frott fija u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien jaħdimlu l-għalqa: ara ili 3 snin niġi nfittex il-frott f'din is-siġra tat-tin u qatt ma sibtilha. Mela aqlaħħa għax għalfejn se tibqa' tkit l-art. Iżda dak wieġbu: intħallija Sinjur għal din is-sena sa ma nasqilha madwarha u nagħtiha d-demel. Id-dieħla għandha mnejn tagħmel il-frott. Jekk le aqlaħħa. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Nodu bil-qiegħda għas-sant. Thank you.
Mela ninsabu fit-tielet ħadd tar-Randan imqaddes. Jekk fl-ewwel ħadd tirriflettejna dwar il-ħajja tagħna u xebbaħnija mad-deżert u għedna li il-ħajja tagħna mimlija xewqat, il-ħajja tagħna mimlija nixfa u għalhekk nitħabtu naħdmu biex nakkwistaw biex inkunu sew għax fil-fond ta' qalbna, fil-fond wara nett tal-moħħ tal-qalb tagħna hemm id-deżert, hemm il-vojt. Imbagħad il-ħadd li għadda tlajna fuq il-muntanja u wedna blajnuna tal-kelma talla illi kull wieħed u kull waħda minnha msejħin biex inħarsu lejn id-deżert ta' ħajjitna minn fuq il-muntanja. Fi kliem ieħor biex inħarsu lejn dawk ix-xewqat profondi li hemm fil-qalb tagħna lejn dak il-vojt dik in-nixfa blajnejn ta' Alla minn fuq. Għax aħna nistgħu nħarsu lejn l-esperjenzi li ngħaddu minnhom fil-ħajja b'elf mod minn diversi livelli. Nistgħu nħarsu lejhom in-nuqqasijiet tagħna, dak li għandna bżonn, ix-xewqat tagħna, il-problemi li għaddejjin minnhom blajnejn ta' ħaddieħor. U nibdew nqabblu lil xulxin ma' xulxin. Nqabbel li nnifsi ma' dak jew ma' dik ma' ieħor jew ma' l-oħra, xi ħaġa li nagħmluha spiss sikwit fil-ħajja. Nistgħu nqabblu dak li għaddejjin minnu ma' l-ideali tagħna, ma' dak li kellna f'moħħna. Forsi fejn fien fil-bidu ta' proġett, fil-bidu ta' pjan, fil-bidu ta' relazzjoni, fil-bidu ta' żwieġ tagħna. U ngħidu aħna tlaqna b'dan l-iskop, b'dan l-għan imma ma lħaqniex. Jew inkella tlaqna ban u spiċċejna f'direzzjoni differenti. Imma nistgħu nqabblu wkoll dak li ngħaddu minnu mal-mod ta' kif ħares lejna Alla. U għedna nhar il-ħadd li għadda li dan il-mod ta' kif ħares lejna Alla nakkwistawh billi nisimgħu dik l-aħħar kelma li ħarġet li nstemet mill-leħen ta' sħaba. Dan hu ibni l-Ażiż isimgħu lilu. U b'dan il-mod meta aħna nisimgħu dan il-leħen nakkwistaw il-kapaċità, nakkwistaw għajnejn minn fuq. Inħarsu lejn l-esperjenzi ta' ħajjitna bl-għajnejn ta' Alla. Illum il-Vanġelu se jkompli jdaħħalni iktar fid-dettall ta' dan kollu. Permezz ta' żewġ ġrajiet li ġraw propri fi żmien Ġesu għalkemm mhumiex irrakkontati fonti f'testi barra mill-Bibja, barra mill-Vanġelu, permezz ta' żewġ ġrajiet li huma simili għal ħafna ġrajiet li jiġru fil-ħajja tagħna, Ġesu iwasslilna t-talima tiegħu. Talima illi mhix biss allura ta' dak iż-żmien, ta' żmien tal-Vanġelu, imma talima attwali. Ġesu irid jagħtina dawl. Ġesu irid idaħħalna f'perspettiva, f'esperjenza ġdida. Li għalkemm għaddew 2000 sena, dak li daħħalna fih Ġesu jibqa' dejjem novità, jibqa' dejjem ġdid. X'kienu ż-żewġ ġrajiet? Waħda minnhom nistgħu ngħidula ġrajja negattiva, ġrajja ta' distruzzjoni, frott il-ħażen ta' bniedem, frott il-ħażen ta' Pilatu, kif illum nistgħu ngħidu dak li għaddejn minnu bħalissa sitwazzjoni simili fuq livell forsi iktar kbir u tmissna forsi f'iktar mill-qrib il-gwerra li għaddejn minna bħalissa tal-Ukrajna, deċiżjoni ta' persuna, il-ħażen ta' persuna li affettwa ħafna nies, kif il-ħażen ta' Pilatu, d-deċiżjoni ta' Pilatu affettwat lil dawk in-nies ta' żmienu, sa nippruvaw nidħlu ftit iktar fl-istorja. U l-ġrajja l-oħra hija t-torri ta' Silwam. Għalkemm l-arkeoloġija ma sabitx resti ta' dan it-torri, uħud mill-istudjużi jgħidu li kien torri, oħrajn jgħidu li kien xi biċċa sies li setet weqet li kienet tissejjaħ it-torri ħdejn Silwam, ħdejn il-menqa ta' Silwam. Il-menqa ta' Silwam kienet fuq in-naħħa tal-Vant tal-Belt ta' Ġerusalem, in-naħa South East tal-Belt ta' Ġerusalem, propju kienet tilqa' fija l-ilma illi kien jiġi mill-unika għajn li kien hemm il-barra mill-belt lajn ta' Gihon. Eżekija, is-sultan, ħafna snin qabel Kristu, madwar 800 sena, 900 sena qabel Kristu, kien għamel tunnel, kien għamel kanal li jgħaddi minn din lajn ta' Gihon li qiegħda il-barra mill-belt ta' Ġerusalem,
għadda minn taħt biċċa mill-belt ta' Ġerusalem, għamel dan it-tanil twil, għal dak iż-żmien kien biċċa xogħol ta' inġenjerija kbira, għadda minn dan it-tanil taħt l-art biex imbagħad żbokka dan it-tanil infetaħ ħareġ l-ilma propju fuq in-naħa tal-naħa t'isfel ta' Ġerusalem, tal-vant t'isfel ta' Ġerusalem, u hemmhekk kien hemm din ladira kbira ta' Silwam. Hemmhekk ukoll fejn Ġesu kien bagħat lil dak l-ama mit-twelid, kapitlu 9 tal-Vanġelu ta' San Ġwan, biex jinħasel f'din ladira ta' Silwam li tfisser il-mibgħut jgħidilna San Ġwan. U propju hemmhekk kien hemm jew torri xi bini jew inkella xi biċċa mis-sies tal-qrib li se tetweqet u qatlet 18 ruħ. U allura nistgħu inqabblu l-ewwel episodju ma' disgrazzja oriġinata mibdija mill-bnedmin, waqt li t-tieni episodju nistgħu nqabbluh ma' disgrazzja oriġinata min-natura li ħadd m'għandu kontroll fuqha, ħadd ma seta' jipprevedija jew jikkontrollha. U allura dawn iż-żewġ episodji laqgħuna mal-ġrajiet ta' ħajjitna. Nistgħu niftakru bħalissa mhux biss fil-gwerra, imma nistgħu niftakru f'min qiegħed jagħmlilna l-ħsara, nistgħu niftakru f'disgrazzja li ġrat li forsi m'għandniex il-kapaċità li nsibu minnu l-ħati tagħha, imma proprju ġrat u qed taffettwalna lil ħajjitna. Nistgħu nqabblu b'faċilità kbira mingħajr diffikultà l-esperjenzi li ngħaddu minnhom ma' dawn iż-żewġ tipi ta' disgrazzi li jiġru fil-ħajja. Kif nittrattaw, kif neħduhom id-disgrazzi tagħna? Kif neħduhom il-problemi, id-diffikultajiet li jiġrulna? Hekk naħseb li huwa Vanġelu dan illi verament għandu x'jgħidilna. L-ewwel ġrajja dik li aktar ġrat propju fi żmien Ġesu, għax il-Vanġelu jgħidilna li dak il-ħin waqt li kien qiegħed jitkellem marru xi nies fuqu qalulu b'dak li ġara. Qalulu b'dawk il-Galilin li Pilatu kien ħallat demmhom mad-demm tal-vittmi tas-sakrifiċċju. Dawn kienu madwar l-artal tas-sakrifiċċju fin-naħa ta' ġewwa tat-tempju quddiem il-binja li tissejjaħ il-Qaddis tal-Qaddisejn f'bidħa li kienet propju ta' introduzzjoni għal kamra ta' ġewwa l-Qaddis tal-Qaddisejn fejn kien hemm mistura, fejn kien hemm meqjuma l-arka tal-Patt. Hemmhekk quddiem l-artal kienu jsiru s-sagrifiċċji. Kienu jiġu offruti il-bejjen, ħafna drabi ħrief jew iż-żgħar tal-baqar. U waqt li kien qiegħed isir is-sakrifiċċju Pilatu ordna b'xi mod li s-soldati jmorru u joqtlu lil dawk il-lut li kienu qegħdin joffru s-sakrifiċċju. X'kienet ir-raġuni? L-ewwel qabel kollox dan l-episodju jaqbel ħafna mal-karattru ta' Pilatu. Pilatu li kien il-prefett taċ-ċele Sirja, il-prefett tal-parti l-kbira ta' dik in-naħa tal-Imperu Ruman, kien magħruf anke minn Giuseppe Flavio u minn storiċi oħra ta' dak iż-żmien, kien magħruf bħala persuna tas-sew krudila. Persuna li kellha qalba ġejb ħafna. Kien bniedem tad-demm, bniedem aggressiv ħafna. Fil-fatt jirrakkonta Giuseppe Flavio li darba qabad u waħħal l-istendarti bil-wiċċ ta' Tiberju ġewwa Ġerusalem. Xi ħaġa li l-Lowt ma setgħux jifilħu għalija għaliex. Għax wieħed mill-kmandamenti l-kbar tal-Lowt kien mhux biss li ma jkollokx Alla tfolozz, imma li ma jkollokx xbija, ma jkollokx immaġni ta' Alla. Li ma jkollokx l-immaġni ta' xi ħadd li inti tqimu li inti tqisu bħala Alla. Lanqas ta' Alla l-veru ħseb wara ta' xi ħadd li ma kienx meqjum meqjus bħala Alla. U allura dawn l-istendarti mwaħħlin mal-belt ta' Ġerusalem qajmu rewwix ta' rivoluzzjoni sħiħa. U marru saħansitra Giuseppe Flavio jgħid mijiet ta' nies marru f'Ċesarija n-naħa ta' fuq ġifri fil-Gallija jitolbu lil Pilatu biex ineħħi lil dawn l-istendarti. U Pilatu waħħal f'rasu u ebbes rasu li ma jmurx, li ma jneħħihomx. Tant illi bagħat lis-soldati biex joqtlu biex jeqirdu lil dawn il-Lut li kienu qegħdin jipprotestaw fuq in-naħa ta' barra tal-palazz li kellu f'Ċesarija ta' Filip, Ċesarija Marittima, in-naħa ta' fuq tal-Galilija. Ukoll Pilatu, Giuseppe Flavio jirrakkonta illi ħarbat u kisser il-korban. Il-korban kien dak li l-Lut għalihom kien it-teżor. It-teżor
mhux biss it-teżor tat-tempju, imma kienu koll it-teżor veru il-flus illi pratikament kienu il-kwalità u l-kwantità tal-ekonomija ta' Izrael, ta' Ġerusalem u ta' Izrael kollu. Daw kienu moħbin propju fiċ-ċentru tat-tempju ta' Ġerusalem. U dan qabad dawn il-flus, dan id-deb, dan il-ġid li kien hemm hemmhekk fit-teżor tat-tempju, f'dan il-korban mhux għamel. U użawhom, ħafna minnhom użawhom għall-armata Rumana, imma wkoll għamel l-akwidott. Jirrakkonta Giuseppe Flavio, akwidott li jġib l-ilma minn Betlem għal-belt ta' Ġerusalem, akwidott li il-fdalijiet tiegħu għadhom jidru sal-ġurnata tal-lum. Dan qajjem rivoluzzjoni kbira għall-Pillot. U allura dan kollu x'għamel, dan kollu ħarrax lil Pilatu u kien juża saħansitra mhux biss is-swat imma wkoll il-qtejl biex jikkontrolla il-ġema li kienet toħodha kontra tiegħu, li kultant u tant żmien kienet u tirribella kontra tiegħu. Ma ninsewx illi l-Lot kienu jħossuhom sfruttati, jħossuhom skjavi tar-Rumani għaliex kienu jieħdu minnhom it-taxxa, il-flus u jużaw lil uliedhom, ma speċjali l-irġiel għall-gwerra. U allura f'dan il-kuntest faċli ħafna li ġrajja bħal din seħħet, tista' sseħħ. Aktarx illi kien hemm il-ħiel li dija ta' xi rivoluzzjoni li setet isseħħ propju min-naħa tal-bitħa tat-tempju, għax qrib it-tempju kien hemm il-fortizza Rumana, l-fortizza Antonja, li kienet prattikament tassess fuq dak li jiġri fit-tempju. Kien hemm din l-idea ġriet ix-xnija li seta kien se jkun hemm din ir-rewwixta u Pilatu antiċipa ir-rewwixta billi qatel lil dawk li kienu qegħdin joffru s-sakrifiċċju. Imma kif niddiljaw aħna ma' dawn l-istejjer? Għalfejn dawn id-dettalji fiex se jservuna għall-kurzità biex inkunu nafu x'ġara? Le. X'inhi r-reazzjoni tagħna? Għal meta tiġri xi ħaġa li ddejjaqna li ma toġobniex. Kemm jekk ikkaġunata minn xi ħadd li nistgħu nidentifikaw u kemm meta ma nafux minn fejn ġiet. Aħna ngħidu jinqala minn ġol ħajt. Kif nirreaġixxu għall-inkwiet tagħna? Il-mulej hawnhekk jagħtina parir, suġġeriment ċar daqs il-kristall. Li minnu s-suġġeriment? Jekk ma tindmux il-koll xorta waħda tintilfu. Xi tgħidilna Ġesu? Ara Ġesu xi bniedem Alla għaref, xi bniedem Alla li jista' jagħtina il-mod, l-aħjar mod kif aħna niddiljaw, kif aħna nirreaġixxu mad-diffikultajiet tal-ħajja. Nieħdu l-eżempju tal-gwerra. Kif qegħdin nitkellmu fuq il-gwerra? X'aħna ngħidu? Ngħidu Putin għandu tort, ngħidu n-nies tal-Ukrajina forsi wkoll għandhom tort, min iżomm ma' Putin, min jgħid jista' jkun li Putin qiegħed iħoss il-nies tal-Ukrajina bil-mod il-mod qegħdin isiru teddida għax qegħdin jitħabbu iktar mal-Punent, mal-Amerika, man-NATO u nibdew nirraġunaw dawn ir-raġunamenti. Min ma jagħtix każ jibqa' għaddej bil-ħajja tiegħu qisu ma ġara xejn. Allura min jagħti ħtija jew responsabilità lil parti, min jagħti ħtija jew responsabilità lil parti oħra, min ma jagħtix każ qisu ma ġara xejn, qisu ma jiġri xejn. U ma dawn it-tliet reazzjonijiet hemm ħafna reazzjonijiet oħra li jiddependu minn kull wieħed u kull waħda minnhom. Min jippanikkja jekk tkun qrib tiegħek it-traġedja jew il-problema. Min jirrabja għal dak jew għal dik. Min jasal f'sitwazzjonijiet ta' dwejja saħansitra ta' depressjoni għall-inkwiet li jiġrilna fil-ħajja. Min jispiċċa jgħix u jerġa' jgħix u jerġa' jgħix il-ġrajja kontinwament f'moħħu bħalli kieku teħel l-istampa jew il-film ta' dak li ġara u jibqa' jerġa' jirrepetih lejl u nar. Kull wieħed u kull waħda minna għandu r-reazzjoni tagħna. Imma jekk aħna nirriflettu tassew, l-ebda reazzjoni mi tassew awtentika.
mi vera. Aktarx li f'kull reazzjoni li aħna l-bnedmin ikollna għal ġrajiet li ma rridux. Huma reazzjoni marbuta ma' xewqa li dik il-ġrajja tinbidel, jew li dik il-ġrajja ma saritx, jew li dik il-ġrajja ma seħħitx. Ippruvaw irriflettu f'din. Qisu kieku rridu nbidlu l-istorja. Allura min jinnega qisu qatt ma ġara xejn, ikun hemm żmien meta tiġri xi traġedja jew xi ħaġa kbira, mod speċjali jekk tkun fil-qrib xi mewt ta' xi ħadd tażis għalik, li l-ewwel ħaġa li tagħmel l-ewwel reazzjoni hija negazzjoni. Qisu ma ġara xejn. Qisu ma ġara xejn. Imbagħad tibda dieħla r-rabja. Imbagħad bil-mod tibda dieħla aċċettazzjoni. Jibda dieħel id-dwejjaq. Jibda jidieħel is-sens ta' ħtija, is-sens ta' gilt. Dan kollu mhux għajr ir-reazzjoni tiegħi biex dik il-ġrajja tinbidel. Jew bħalli kieku dik il-ġrajja ma rriditx ma kellix issejr, jew ma rridix li ssejr. Ġesu hawnhekk jipproponilna xi ħaġa oħra, totalment differenti. Mhux il-ġrajiet li jinbidlu. Mhux il-problemi li jinbidlu. Imma Ġesu huwa realistiku, huwa jien li rid ninbidel. Jekk ma tindmux, il-kol xorta waħda tintilfu. X'jiġifieri ninbidel? Fiex irid ninbidel? Kemm hu prattiku Ġesu, kemm hu veru Ġesu, kemm hu ta' veru dan il-Vanġelu. Il-mod ta' kif inħares lejn il-ħajja. Forsi sissa jien ħsibt illi dak li hu l-iktar importanti fil-ħajja u il-ġid, jew is-suċċess. Jew dik il-problema li ġrat li u li qed tixxejkjani, li qed teddidni, li qed inħossa twaqqani fi kriżi kbira, aktar xilli magħha hemm marbut xi ħaġa li jiena kont impoġġi l fuq wisq fil-gradwatorja tal-valuri tiegħi. Kienet importanti wisq għalija dik il-persuna, dak il-proġett, dak il-pjan, dik il-ġrajja, dak li bħalissa qed naraħ nieżel. Kien importanti ħafna għalija. Jekk ma tindmux il-kol xorta waħda tintilfu. Jekk ma nkunx jien l-iktar importanti għalik, int se tintilef. Jekk ma nkunx jien l-iktar importanti għalik, jekk ma tifhemx li jiena l-għajn tal-ħajja tiegħek, jekk ma tifhemx li jiena l-iskop, mhux biss l-għajn minn fejn inġej, ma wkoll l-iskop fejn insejjer tal-ħajja tiegħek, int se tibqa' tgħaddi minn dawn id-diffikultajiet kbar f'ħajtek. Int se tintilef. Int se tispiċċa tiddispra. Int se tispiċċa taqta' qalbek. Se tispiċċa f'depressjoni sewda li minnha ma tara l-ebda dawl. Interessanti l-Vanġelu. X'jiġifieri tindem, jekk ma tindmux il-kol xorta waħda tintilfu. F'dan is-sens tindem din il-metanojja li jitkellem minnha Ġesu fil-Vanġelu. Mhix sempliċement inbiddel il-mod ta' kif naġixxi. Kont nagħmel ħaġa nibda nagħmel oħra, le, hija iktar profonda. Il-kelma metanojja tfisser tbiddel il-mentalità. Tfisser tbiddel il-mod ta' kif taħsibha, il-mod ta' kif tħoss. Hija mixja li tieħu l-ħin, tieħu żmien, tieħu t-tul. Hija mixja li tieħu t-tul tal-ħajja kollha tagħna. Sakemm narfu li l-fundament veru, il-pedament veru ta' ħajjitna mhux il-pjanijiet tagħna. Mhux dak li jinsissa kont nagħmlu l-iktar ħaġa importanti. Fejna fin, fallejt fl-iskola, fallejt fuq ix-xogħol, problema kbira. Fallejt fi pjan fi proġett ta' business, fallejt u daw għalija huma problemi insormontabbli, problemi kbar. Waqa' torri, it-torri ta' Silwam, waqgħet xi ħaġa kbira fuqi. Imma għalija x'inhu l-iktar importanti. Dan kollu jurini u x'hekk fil-ħajja tiegħi jurini min huma l-Allat tiegħi. U Ġesu interessanti għax hawnhekk mingħajr ma jaqgħod jippunta subgħih u jikkastigana jew jikkundannana x'aħna magħmulin hekk. Le, anzi, naraw iktar il-qudiem. Ġesu b'mod delikat ħafna jurina jallimna kif l-esperjenza ta' ħajjitna għandha tkun l-iskola tal-fidi tagħna. L-esperjenzi li aħna ngħaddu minnu għandhom ikunu l-iskola tal-fidi tagħna. Il-fidi mhux qegħdin fuq u l-ħajja tagħna qiegħda x'imkien ieħor. Aħna ngħixu, mbagħad kultant immorru l-Knisja u nemmnu nitolbu le u ma ċappa waħda, ħaġa waħda. Anzi, il-ħajja vera umana twassalna
biex narfu li Ġesu u l-veru bniedem u min jara lilu, min jemmen fih, min jimxi warajh u tassew bniedem. Min ikollu l-idea tiegħu, min ikollu il-konvinzjonijiet tiegħu, jgħix l-umanità fil-minja tagħha. Jgħix il-ħajja bil-problemi kollha li ġib magħha, bid-diffikultajiet kollha li ġib magħha, imma jgħixha fil-minja tagħha. Din hija t-tifsira profonda tal-Vanġelu tal-lum. Il-koll tintilfu jekk ma tindmux. Imma aħna dajfejn mulej, kif se nagħmlu? Aħna fraġli mulej, kif se nagħmlu? U qalilhom parabola. Wieħed kellu siġra tat-tejn imħawla fl-għalqa. Ma rifittex il-frott fiha u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien jaħdimlu l-għalqa, ara, ili 3 snin niġi nfittex il-frott f'din is-siġra u qatt ma sibtilha, aqlaħħa, għax għalfejn tibqa' tkit l-art. Imma dak wieġeb intħallija Sinjur għal din is-sena sa ma nasqilha madwarha u nagħtiha d-demel. Id-dieħla għandha mnejn tagħmel il-frott jekk li aqlaħħa. Kemm hu sabiħ Ġesu. Jekk nistħajlu il-missier mhux il-missier tagħna tas-sema, l-idea ta' Alla li kellhom il-Lowt. Għax hekk kienet l-idea ta' Alla li kellhom il-Lowt. L-idea tal-bidwi li jekk ma tagħmilx frott is-siġra jaqbadaw jaqlaħħa. Dak kien Alla tal-Lowt. Alla li jagħti skont ma tagħmel, skont il-merti. Li jagħtik skont kemm inti stinka taħdem u kif tiżbalja jtek tikjielek. Dak Alla tal-Lowt. Imma li benta Alla Ġesu, il-qaddej, idur fuq is-sit jgħidu le ħallija. Għax għandha mnejn tagħmel, ħallija sena oħra, għax għandha mnejn tagħmel. Meta se nikkonvertu aħna, meta se nindmu aħna tassew. Interessanti ir-realiżmu tal-Vanġelu. Jaf li aħna bħal dik is-siġra tal-frott, bħal dik is-siġra tat-tejn li fiha ħafna wera imma frott ftejt, frott ma tagħmilx. Imma l-missier tagħna, l-missier ta' Ġesu, il-missier li jurina Ġesu ma jaqtax qalbu quddiem siġra li ma tagħmilx frott. Kif jista' jkun esperjenza tal-ħajja tbidlek u tagħmlek temmen iktar? Flok li tindannak u tbedek iktar minn Alla, kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Iwa jista' jkun. Imma ma rnexxilejx jien, ġraw ħafna esperjenzi b'ħajti u flok li qrobt lejn Alla rrabjajt iktar għalih. Ma rnexxilejx. Ma jimpurtax. Hemm ċans. Inħalluha sena oħra. Meta tgħaddi din is-sena? Qatt. Is-sena ta' Alla ma tgħaddi qatt. Alla jibqa' jagħtina ċans. Ippruvaw innutaw is-sbuħija tal-ottimizmu tal-missier. Għandu fiduċja iktar minnek, iktar minnek, iktar minni. Kemm il-darba jint qudiem ibnek qudiem bintek qed tajt qalbi. Kemm il-darba jint qudiem martek qudiem żewġek tgħid m'hemmx ċans daqshekk, xbajt, għajjejt. Alla ma jgħajjaqat, kemm sabiħa. Alla jittama dejjem is-sabiħ u t-tajjeb fik. Int min int, kemm sabiħa. Xi grazzja kbira. Din it-tina li ma tagħmilx frott. Ġesu fuq is-salib. Din hija t-tina li ma tagħmilx frott. Ġesu fuq is-salib. It-tina li ma tagħmilx frott sinjal tal-mewt ma fl-istess ħin li tagħti l-ħajja. Li tagħti l-ħajja lil kull min iħares lejha. It-tina li tagħti l-frott. Tagħti l-frott bi żmien fi żmien. Interessanti għax fl-Iskrittura it-tina dejjem sinjal simbolu tal-poplu ta' Iżrael, jew aħjar tal-imħabba tal-ħlewwa li l-missier li Alla għandu lejn il-poplu. It-tina. U l-frott tat-tina, is-siġra tat-tejn, hija wkoll sinjal tal-kelma tal-Iskrittura. Din l-istess kelma li qegħdin nirriflettu, din l-istess kelma li tħallna fija, li fil-kliem ta' San Girgor Nazzjanzenu tbenninna. Din il-kelma li tħaddanna. Din il-kelma li s-sostnina, din il-kelma li żonna fuq saqajna, li tagħtina l-ħajja u l-kuraġġ u t-tama biex nibqgħu mixja l qudiem. Din il-kelma, it-tina li tagħmel il-frott. Is-siġra tat-tin li tagħti l-frott fi żmien, jekk aħna nipperseveraw, jekk aħna nibqgħu nisimgħuha, jekk aħna nħalluha kull ma jmur tidħol iktar fina, tagħmmar fina, toqgħod fina, tagħmel
l-amara tagħha fil-qalb tagħna. Ejjew nitolbu lill-mulej illum. Il-kol kemm aħna għandna l-esperjenzi ta' tbatija tagħna, l-esperjenzi negattivi tagħna, il-kol kemm aħna. Ejjew nitolbuh lill-mulej. L-ewwel nett biex ma jaqtax qalbu minnak. Ejjew nirringrazzjah li jagħtina dejjem sena oħra. Għandha mnejn tagħmel. Ejjew nitolbuh biex ikollna l-ewwel qabel kollox fiduċja fina nfusna. Kif hu għandu fiduċja fina nfusna. Iwa, Alla għandu fiduċja fik. Iwa, Alla jaf li inti s-sena d-dieħla għandek mnejn tagħmel il-frott. Għandu fiduċja fik. Għandu fiduċja f'kulħadd, mod speċjali f'dawk li aħna l-bnedmin m'għandniex fiduċja, f'dawk li naqtu qalbna minnu. Alla għandu fiduċja fina. Hekk din hija xi ħaġa kbira. Din hija l-qawwa tal-Ispirtu Santu ta' fux. Għaliex għax meta inti taf li xi ħadd għandu fiduċja fik, qiegħed jagħmillek il-wisa biex tikber. Qiegħed jagħtik il-possibilità li tikber. U mhux biss, qiegħed jagħtik l-enerġija li tikber. Meta xi ħadd għandu fiduċja fik. U dak li jagħmel Alla magħna jew nagħmluh ma' xulxejn, mod speċjali maż-żgħar tagħna, dawk li jiddependu minna. Jew nitolbuh lill-mulej llum it-tielet ħadd tar-randan biex jagħtina dawn l-għajnejn minn fuq, dawn l-għajnejn tiegħu, dawn l-għajnejn tiegħu minn fuq is-salib. Is-salib mhux xar sinjal tal-qerda, tat-tmiem, tal-kundanna. It-tina li ma tagħmilx frott. Imma fl-istess waqt is-salib huwa il-ħajja, l-għajn tal-ħajja. L-imħabba li tagħti l-ħajja. Jew nitolbuh lill-mulej illejla. Dan il-messaġġ tan sabiħ tal-Vanġelu ta' għada biex jagħtina x-xewqa li nindmu, ix-xewqa li nikkonvertu fi kliem ieħor, ix-xewqa li ninbidlu iktar fih. Din hi l-konverżjoni. Meta l-qalb tagħna tibda tirraġuna iktar bħalu, tibda tħoss iktar bħalu, il-moħħ iktar jaħsibha kif jaħsibha hu. Hekk hekk verament inkunu t-tina li tagħmel il-frott. Talba li għallimna il-mulej tagħna Ġesu. Thank you.
il-mulej magħkom. Iberikkom iħariskom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Awguri mill-qalb li dawk kollha li jisimhom Giuseppi jew Josephine, mill-qalb il-festa tajba l kulħadd u grazzi li oġobkom tiġu tisfidaw l-elementi minkejja l-kesħa u l-malten. Il-lejla tajba l kulħadd. U b'dak l-innu sabiħ lil San Giuseppe, patrun u protettur tal-Knisja, nagħlqu din ix-xandira tal-lejla. Inġeddu l-awguri li diġà għamel l-isqof lil dawk kollha li qegħdin isegwuna u li jġibu l-isem sabiħ ta' Giuseppi, imma l-awguri wkoll huma għal kull nisrani u nisranija illi inżommu kif jixtieq il-Mulej Ġesu lil Giuseppi, il-missier tiegħu fuq din l-art, bħala protettur u missier tagħna wkoll. Nitolbuh sabiex jieqaf mad-dinja u mal-Knisja f'dawn iż-żminijiet diffiċli. B'dan kollu nagħlqu x-xandira tal-lejla ta' din il-Lectio Divina mexxija mill-isqof ta' Għawdex Anton Tewma mill-Knisja tar-Rajjiet Tajjeb f'Taċċawla il-Belt Viktorja Għawdex u nagħtukom appuntament għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin għal xandira oħra Lectio Divina dakinhar tar-Rabaħat tar-Randan. Sakemm niltaqgħu nsellmulkom u nixtiequlkom mixja qaddisa f'dan iż-żmien tar-Randan.